Wara li fl-aħħar jiem l-Emcast ikkonferma li għatem numru ta' studenti li għadhom mhumiex jieħdu l-istipendju, kważi 4 xhur wara l-bidu tas-sena skolastika, dawn l-istess studenti għadhom ma jafux jekk humiex eliġibbli għal stipendju. Sadattant iktar studenti għadhom fil-għama minħabba nuqqas ta' informazzjoni u issa qed jingħad li dawn l-istudenti se jirċievu l-istipendju fit-28 ta' Jannar. Is-sitwazzjoni f'dan il-kulleġġ mhix waħda feliċi lanqas għall-letturi, tant li bħalissa għaddejjin b'direttivi tal-MUT. Direttivi li natawlhom fi sforz tissir pressjoni sabiex is-sitwazzjoni tagħhom titjib. Direttivi li qed jaffettwaw ukoll b'mod negattiv lill-istudenti. Informazzjoni li waslet għan Net News minn staff fih dan l-istess kulleġġ tajt li hemm għalliema li għandhom jieħdu eluf ta' euro f'arretrati. Sitwazzjoni li qed toħloq ħafna problemi lill-istess għalliema li jinkludu problemi mal-banek u problemi meta jiġu biex jieħdu self. Waqt li l-istudenti u l-letturi sajlhom xhur jitħabtu jitkarbu għal dak li hu dritt tagħhom, l-amministrazzjoni dejjem skont l-għalliema li tkellmu magħna ma sabet l-ebda problema biex taħtar 6 persuni bħala deputy principals ġodda minflok 2 li kien hemm.